Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar b'mod unanimu irrifjuta l-permess għal żvilupp ta' pompa tal-petrol ġdida li tinsab barra iż-żona tal-iżvilupp fl-Imqabba. L-applikazzjoni għall-iżvilupp tal-pompa fi Triq Valletta kienet qed tipproponi wkoll il-bini ta' ċentru ta' manutenzjoni u ħasil ta' karozzi, ħanut u faċilitajiet tal-vetturi illi jaħdmu bl-elettriku. L-irfjut ta' din l-applikazzjoni wassal ukoll biex jiġu salvati 11 il-siġra endemika u maturi illi hemm f'din it-triq. Fost dawk illi vvotaw kontra din l-applikazzjoni kien hemm iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Ambjent il-Professur Viktor Għaxaq. Huwa qal li vvota kontra dan l-iżvilupp minkejja li l-awtorità kienet tal-opinjoni li s-sit illi fuqu kienet proposta din il-pompa ma kienx ta' sensittività ambjentali kbira. Argumenta li din l-applikazzjoni kienet għal-bini ta' pompa ġdida u mhux biex tiġi rilokata pompa illi diġà teżisti. Qal li huma ftit is-siti f'żoni barra mill-limitu tal-iżvilupp li fuqhom jista' jsir dan ix-xorta ta' żvilupp għaliex għandhom livell baxx ta' sensittività ambjentali. Għaldaqstant qal li dawn is-siti għandhom jintużaw biss jekk jiġu rilokati pompi tal-petrol eżistenti u mhux biex jinfetħu oħrajn ġodda li fi kliemu m'hemmx aktar bżonnhom. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Imqabba Omar Farrugia laqa' din l-aħbar. Qal li l-Kunsill preżenti kompla jżomm ferm il-pożizzjoni tiegħu kontra dan l-iżvilupp u għafisser din id-deċiżjoni bħala waħda għaqlija u favur ir-residenti imqabbin. Din kienet it-tielet applikazzjoni li l-Awtorità tal-Ippjanar irrifjutat fl-aħħar ġimgħat. Dan wara li b'mod unanimu irrifjutat ukoll il-bini ta' pompa tal-petrol f'żona barra mill-limitu tal-iżvilupp fil-Matab u oħra li kienet qiegħda tiġi proposta f'Ħattart. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.